Waslet fit-tmiema parti oħra tal-proġett ta' restawr tal-Forti Sant'Angelo fil-Birgu, proġett mibdi minn amministrazzjoni nazzjonalista fl-2007 meta dan il-forti kien jinsab fi stat ta' abbandun u bi ħsarat strutturali kbar. Dan wassal biex ir-restawraturi kellhom biċċa xogħol mhux faċli biex mhux biss jagħmlu l-forti aċċessibbli mill-ġdid, imma fuq kollox isaħħu partijiet mill-forti li kienu friskju li jikkollassaw. Il-ġimma filgħodu propju f'dan il-forti saret l-inawgurazzjoni ta' tlestija ta' dan ix-xogħol bil-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat minn martu u t-tfal jagħmel diskors tal-okkażjoni fil-preżenza ta' numru kbir ta' membri tal-Kabinett Laburista, uffiċjali għolja u fuq kollox ambaxxaturi ta' diversi pajjiżi. Imma x-xena li ntlaqgħu biha dawn l-uffiċjali ftit li xejn kienet tilqek partijiet minn dan il-proġett li lanqas għadhom tlestew. Fil-fatt l-ambaxxaturi u l-uffiċjali mistiedna kellhom jitniżlu ma' ġenb l-entratura tal-forti fl-għadajjar tal-ilma u t-tajn għal pinġenji użati fir-restawr li għadu għaddej. Malli telgħu għall-forti, il-mistiedna speċjali fil-foss setgħu jinnutaw żebel u quddiem l-entratura prinċipali saħansitra bord ġebel u malli daħlu fil-forti laqathom xena ta' partijiet magħluqa minħabba li kien għadu għaddej ix-xogħol, għodda u ħaddiema li għadhom għaddejjin bix-xogħol. Waqt li d-delegazzjoni ta' uffiċjali kienet qed tiddawwar ma' xogħol li sar, stajna ninnutaw ħaddiema bl-squeezers li ġew ordnati biex malajr ineħħu l-ilma miġbur f'għadajjar qabel jgħaddu l-uffiċjali. U dan mhux biss fil-postijiet fejn għadhom mhux aċċessibbli għall-pubbliku, hekk kif post milli żaru l-uffiċjali kamra msemmija bħala iċ-ċentru tal-Mediterran u li wkoll għadha mhix lesta b'kmamar li jiffurmaw parti minnha imbwarrati b'folja tal-karti.